Merħba, il-programm huwa Ras Imbras. Bdejna il-ġimgħa għas-saħħa mentali, ġimgħa li titfakkar fuq livell Ewropew anke b'mod internazzjonali fil-verità bejn illum 13 ta' Mejju nhar il-Ħadd 19 ta' Mejju. Aħjar flimkien, better together huwa l-messaġġ li qed jitwassal propju din is-sena nibnu flimkien il-futur tas-saħħa mentali. Kliem ieħor ma tistax tingħalaq f'silos jew titkellem dwar persuni jew gruppi ta' persuni waħedhom. Iżda importanti li kulħadd jaħdem flimkien. Dak huwa l-messaġġ li qed jippruvaw iwasslu. Miegħi llum fl-istudju Ras Imbras ma' Dr. Dennis Vella Baldacchino, Kummissarju għas-Saħħa Mentali. Grazzi tal-ġejt għall-programm. Dan huwa il-messaġġ li qed jipprova jitwassal. Le s-saħħa mentali mhux responsabbiltà tal-professjonist u tal-pazjent, iżda hija responsabbiltà tas-soċjetà b'mod iktar wiesa'. Għaliex? Mela, l-għamlet grazzi tal-istudentni hawnhekk. Iva, kif għadt inti, il-co-creation, aħna nidu co-creation, flimkien. Irridu li ma tibqax iktar iddettata minn aspett wieħed, minn focus wieħed, imma li kulħadd għandu role biex jipparteċipa, biex jiżviluppa aħjar, biex jagħti l-opinjoni tiegħu, l-esperjenzi tiegħu, u abbażi ta' hekk inkunu nistgħu nibnu ambjent differenti, servizzi aħjar, prevenzjoni aħjar. Irridu kulħadd huwa importanti biex jagħti sehmu. Ma meta tgħid kulħadd, iddefinili min huwa dal kulħadd. Name it and you get it. Jiġifieri, aħna nista' ngħidu l-ewwel professjonist u l-antiki għanna ngħidu it-tobba. Illum ma diġ nitkellmu fuq it-tobba, imma id-tim multidisciplinari. U kulħadd huwa importanti. Ndwan nagħti l-enfasi il-kulħadd, mela mhux ikollok bniedem li jiddetta u l-oħrajn jisimgħu jew jikbu, imma kulħadd irid jingħaqad flimkien biex nitkellmu biex naraw x'inhu l-aħjar għal ġid ta' dak l-individwu. Dak huwa meta ngħidu it-tim. Imma id-dinja mhix ġast il-professjonisti, ngħidu fuq il-post tax-xogħol. Hemm ħafna affarijiet li jistgħu jsiru fuq il-postijiet tax-xogħol mela li l-employers kollettivament jifhmu li jekk ma jinvestux fis-saħħa mentali tal-impjegati tagħhom, il-produzzjoni ħatmur għall-ar, nies jiċċaqalqu minn post għal ieħor xkunu mdejqin. Mela irridu nkunu widna hemmhekk biex nisimgħu ma li naraw xi ħadd li qed mhux nistennew xi ħadd ikollu problemi imma minn qabel. Imma x'jistgħu jagħmlu eżattament? Ġifieri min jimpjega x'jista' jagħmel għas-saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol? Mela, l-ewwel huwa l-għarfien. Jekk inti tingħalaq fil-bib tal-uffiċċju u xejn iktar, għalija dak huwa li wieħed mit-traċedji. Mela li tkun taf li kull impjegat mill-kbir sa żgħir mela anke senior level, kulħadd jista' jbati bi problemi relatati mas-saħħa mentali. Meta xi ħadd ħajġi fuq il-post tax-xogħol, ma tistax tassumi li ġej isu għandu xejn, ġej bil-basket mimli problemi li kollu fil-ħajja tiegħu privata personali tiegħu. X'jista' jagħmel? Il-fatt li nżidu l-għarfien, il-fatt li nkunu aktar il-line management, ikunu jafu aktar konxji, isma' dak il-persuna tieħu sick leave, mhux biex nkun naf għalfejn tieħu sick leave, imma jista' jkun għaddej minn problemi u jekk ikun hemm problemi, kif nistgħu ngħinuh? Xi ħadd li veru qiegħed ibati bi problemi, kemm qed inkunu sensittivi biex naraw kif nistgħu ngħinuh fuq il-post tax-xogħol rather milli nkomplu nafġuh jew nafsuh, jew inwerruh, jew bniedem jingħalaq iktar ġewwa. Illum mort f'inizjattiva fej enterpriża partikolari l-impjegati kollha tagħha ħaġġibhom għal dil-ġimgħa u ttihom briefing fuq mental health. X'inhu? Ġifieri hawn minnu konxju ġifieri, ġifieri hawn min jimpjega huwa konxju ta' dawn l-affarijiet. Mort dalgħodu f'launching ta' attivitajiet partikolari fejn l-iskop huwa li l-impjegati anke tihom għarfien li jekk ikollhom problemi fejn ħajmorru kif jintegraw fuqhom dan huwa l-affarijiet bħal team building, aħna nużaw il-kelma team building. Issa ngħidu fuq l-għajnuna tas-saħħa mentali. Però qabel kien hawn issa il-mentalità li tgħidlek ara x'int tmur fuq il-post tax-xogħol, insa l-problemi kollha li għandek id-dar, x'int tmur id-dar ħalli l-problemi kollha tax-xogħol warajk. Faċli? Mhijiex. Mela meta inti qed fuq il-post tax-xogħol, għandek diġà l-pressure tal-post tax-xogħol. Mela mekk insemmejt il-post tax-xogħol, nkunu sensittivi fuq l-ambjent tal-post tax-xogħol, kemm hu stressanti, kemm qed inżidu aktar stress, kemm qed nagħmlu mhux kompetizzjoni, pressure fuq il-ħaddiema biex għax tgħidli aħna interessana fuq il-produttività. Tajjeb, kemm qed ikunu sensittivi għal ħaddiema tagħna? Kemm qed intuhom ċans li jieqfu u jirriflettu possibbli jew le, paroli jew le. L-ambjent fejn jistrieħu għandhom dritt ta' break fejn qed jieħdu il-break, jew laqas ċans ta' break ma jieħdu. Tajjeb, so il-post tax-xogħol irid ikun tailor-made, faċilitat, tgħidli qed nitkellem wisq fl-arja,
imma jekk maħniex se ninvestu, ħajkun hemm riżultati negattivi. Mela, semmejna l-pazjent ftit, issa forsi naslu daqsxejn iktar fuq minn hawn ftit tal-ħin ieħor, semmejna t-tim tal-professjonisti, semmejna l-postijiet tax-xogħol. Min hemm iktar minn dan il-kulħadd? Fejn għaddu meta nkunu fit-tfulitna, fejn għaddu nofs ħajjitna fl-iskejjel. L-iskejjel nibdew mill-iskejjel ta' żgħar, ħanajdulu hekk, middle school, imma waqt anke fl-aspetti terzjarji mill-università, l-MCAST. Hemmhekk qegħdin naraw is-sensitività tibda tiżdied ukoll li jridu nkunu aktar attenti għat-tfal fejn jiffurmaw il-karattru tagħhom, fejn jintaqgħu mal-problemi tagħhom, fejn jgħaddu ħafna mill-ħin fl-iskola, immorru djar jsibu problemi oħrajn, iridu nkunu aktar sensittivi. Iridu naraw li l-kurrikulum jinkludi aspetti ta' life skills. Mela mhux ġast l-aspett akademiku, imma meta dak iż-żagħżugħ jew żagħżugħa toħroġ fil-ħajja ta' kuljum, ħadd tmur fuq is-social media. Kif għandha tittekilja il-problemi, il-bullying. Alright? Dawn ma fejt li missuhom. X'inhu ma l-affarijiet li jekkawżaw il-problemi fis-saħħa mentali tan-nies? Ġifieri ħadd min jaf kemm ħassem li affarijiet. Imma x'inhu ġifieri jekk ikollna nikkategorizzawhom, niġbruhom fi gruppi żgħar. Ara, inti tissemmi li cocktail ta' fatturi differenti. Mela, l-importanti huwa kulħadd jista' isofri minn problemi relatati mas-saħħa mentali. U ma tfissirx problemi tas-saħħa mentali huwa xi bomba, xi ħaġa kbira, xi ħaġa ħadd tispiċċa l-isptar, xi ħaġa li forsi tħossok lonely waħdek, xi ħaġa li mhux qed tiġġielek tiżviluppa l-karattru jew it-talenti li għandek fis-soċjetà għax tħossok inferjuri, tħossok li m'għandekx ħbieb, tħossok li ħbieb iwarbuk. Mela, daw kollha xif mhux kulħadd huwa maġun l-istess. Mhux kulħadd għandu is-support l-istess li bniedem jista' ma li jħossu li għaddej minn dal-problemi ħajmur għand raba tiegħu, il-ġenituri tiegħu, il-ħbieb tiegħu, l-eżis tiegħu u jiftaħ qalbu u jitkellem u jsib lajnuna. Għax inti hawn min iħabbat il-bieb pjuttost nafġuh. U ma tarax, u ma ħallik iridu nisimgħuhom. Aħna qed nitkellmu l-iktar nifukaw fuq iż-żgħażagħ, fuq it-tfal. Mela, iridu nkunu widna biex nisimgħuhom. Daw l-ambjenti, mela, diġà l-ħajja tbidlet. L-ħajja hija diffiċli, l-ħajja stressanti. Mela, jekk aħna f'dik l-età tenera ħatibda tmur tfittex lajnuna u ssib bibien magħluqin, daw ħajibdew tinduna l-komplessità illi bniedem jibda fejn ħajsib lajnuna fis-social media, fil-ħbieb, u kultant ma jkunux l-aħjar pariri jew għajnuna, u għalhekk importanti li fis-soċjetà irid ikollna għarfien ta' meta bniedem għaddej minn problemi fejn ħajsib lajnuna. U servizzi jew ħafna kemm affarijiet governattivi, kemm affarijiet fl-Arċidiocesi ta' Malta, kif ukoll is-servizzi non-governattivi. Kontent daw is-servizzi inti bħala kummissarju? Jiena kontent, nammirhom li nixtieq nara iktar integrazzjoni. Illi nitkellmu flimkien iktar għall-għan wieħed. Naraw fejn għandna nuqqasijiet, mhux duplikazzjoni, duplikazzjoni mhix ħażina, ma meta tara nuqqasijiet li forsi hemm areas li maħniex qed nindirizzawhom, tajjeb, hemm iktar ċans li nistgħu niffukaw iktar flimkien. Qed nitkellmu ħafna dwarna le dwar kulħadd, meta nitkellmu dwar kulħadd fuq l-istazzjon pubbliku nazzjonali, ħafna drabi qed nitkellmu bil-Malti wkoll mela awtomatikament in-nies qed jaħsbu li qed nitkellmu dwar kull min huwa Malti. Però fostna ħafna wkoll barranin. Huwa fenomenu ta' dejjem nista' ngħid, forsi f'dal aħħar snin illi kompla jiżdied. U il-barranin qed jiġu minn sitwazzjonijiet soċjali u minn sitwazzjonijiet kulturali li huma differenti minn tagħna u ħafna drabi jkunu maqtuwajn mill-komunità tagħhom minn fejn huma ġejjin il għaliex ħallewha warahom u forsi mhux neċessarjament isibu ħafna spazju hawn Malta fejn jimirħu u jitħalltu. Hemm riskju li jkollhom problemi ta' saħħa mentali minħabba dis-sitwazzjoni. 100%. Fil-fatt ħafna minn nies li jispiċċaw fl-isptar li nibdew naraw parametru wieħed għandna ammont sostanzjali jew persentaġġ sostanzjali li huma nies barranin. X'in il-problema? X'istar ġifieri qed titkellem dwar l-isptar? Isptar Mount Carmel nitkellmu. Ġifieri qed nimmorru f'cohort biss għax inti ma tfissirx qed tħossu għadin 100%. Il-problema hija din. Jiena naħseb din hija challenge qawwija. Nies ġejjin minn pajjiżi differenti, nies ġejjin minn kulturi differenti, fej is-saħħa mentali forsi mhux qiegħda fuq ir-radar tagħhom, imma survival, tbatija,
ġlied, ġuħ, daw li qiegħda fuq magħhom u ma jafux jollu jdejhom għandna bżonn lajnuna għax dik il-kultura li bniedem jitkellem u jgħid li għandu problema jiġi mwarrab iktar mis-soċjetà. Mela tkun isek taqla fuq wiċċek ejja ħanimxu. Jiena r-realtà ta' Malti hija di. Qed jiġu ħafna nies, għandna problemi kultant bil-lingwi, mela bil-kemm jitkellmu bl-Ingliż aktar u aktar bil-Malti, tajjeb, imma li jkunu magħluqin qed jgħixu f'ambjenti pjuttost mhumiex sani għax kif naqbad ngħidulhom overcrowding biex jippruvaw il-iskop tagħhom jiġu Malta mhux jiġu Malta biex jaqalgħu xi ħaġa tal-flus u wis probabbli biex jibgħatuha lura lej pajjiżhom, lej raba tagħhom. Mela qegħdin jgħixu hawnhekk f'ċertu x'naqbad ngħidilha relative poverty. Iġir mhux qed jaraw isma' din hija healthy food, jew dat ngħix f'ambjent komdu, jew dal-affarijiet, huma jmorru għal basics u allura biex kemm jista' jkun il-flus jibgħatuhom barra. Imma meta daw għandhom problema li ma jkunux integrati fis-soċjetà, inħarsu lejhom b'mod pjuttost daqsxejn negattiv, jew nkella beżani, jew fejn dawk in-nies ma mmurx. Daw qegħdin iktar u iktar magħluqin fihom infushom. U fejn ħajsibu l-għajnuna? Mela diġà għattilek hemm problemi ta' lingwa. Imma jafu fejn ħajsibu l-għajnuna hemm diversi gruppi anke fihom li jorganizzaw lilhom infushom, imma mhumiex qed jilħqu lil kull wieħed u waħda minn dawn in-nies. So hemmhekk ninkwieta li fid-dwejjaq tagħhom, fil-problemi, fil-pressures, tinsewx daw qed iġorru warahom il-problemi ta' pajjiżhom mhux se jinsewhom. Tajjeb mela ġew hawnhekk għall-opportunità grazzi għalihom li qed jgħinuna fl-ekonomija tagħna wkoll, tajjeb nkunu maturi biex ngħidu hekk, imma qed jabbu l-iżolament qegħdin waħedhom. Tkellimna dwar il-Maltin, tkellimna dwar il-barranin. Prevenzjoni, possibbli tipprevjeni s-saħħa mentali, il-mart fis-saħħa mentali? Il-prevenzjoni hija dejjem aspett diffiċli u forsi r-riżultat tiegħu ma tarax. Jiena il-prevenzjoni wieħed li nemmen ħafna biha. Il-prevenzjoni għajdu nżidu r-reżiljenza tal-individwu biex meta jintaqa' ma' problemi. Kif semmejt inti l-ewwel fuq it-tfal fl-iskejjel. Fl-iskejjel, nibdew minn hemmhekk. Jiena għalija dak huwa sagrosant illi l-iskejjel ikunu aktar sensittivi biex l-tfal tagħna, l-żgħażagħ tagħna li ejja nemmnu bihom. Però ħanajdlek, illum il-ġurnata minn għandu 30, 40, 50 sena, fi żmien meta kienu l-iskola, laqqas konna nitkellmu dwarhom dawn l-affarijiet, ġifieri lil dawk tittilħaqhom ukoll. Prevenzjoni fil-konfront tagħhom mhijiex daqshekk. Mela, ma tistax tibda mill-iskejjel. Le, jekk ma nibdewx minn x'imkien, ma nagħmluhiex. Issa, il-kumplament mhux l-iskejjel, il-kumplament huwa il-komunità, il-konsilli lokali, ejja nagħtuhom dan ir-rol li jħossuhom importanti. Jien semmejt l-ewwel is-servizzi tal-Knisja kollha. Ejja ma nitkellmux biss qisna kulħadd jara t-territorju tiegħu. Hemm xi ħaġa li kollettivament irridu ninvestu fil-poplu Malti, Awċi u l-barranin, irrid nagħtu dak is-servizzi. Kif se nagħmlu biex dwar is-saħħa mentali ma jkollniex biss ġimgħa fis-sena li nitkellmu dwarha, imma li nitkellmu kif qegħdin din il-ġimgħa, kif bdejna din il-ġimgħa, imma li nitkellmu dwarha 365 ġurnata fis-sena. Biex ngħidlek il-verità fil-bidu meta kelli l-istedina tiegħek qatt dina niddejja għax jisek tmur għal dik il-ġimgħa. Le, jiena kuntent li f'pajjiżna l-saħħa mentali żdiedet fuq l-aġenda nazzjonali. Il-politikant huwa konxu iktar ta' fiex qegħdin tas-sitwazzjoni. Hemm ħafna nies li huma aktar sensittivi, hemm ħafna nies li qed jirrikorru għas-servizzi għal helplines li għandna. Mela l-interess l-għarfien diġà qiegħed hemm. Kif għattinti, dil-ġimgħa hija ġimgħa biss partikolari biex nżidu l-għarfien. Imma iktar programmi kollha li hawn matul is-sena fuq diversi mezzi tax-xandir, is-saħħa mentali żdiedet. L-għarfien tas-saħħa mentali żdiedet. In-nies saru jitkellmu iktar. Dr. Dennis Vella Baldacchino, skużani fismek, ħadżbal fismek. Dr. Dennis Vella Baldacchino, Kummissarju għas-Saħħa Mentali, grazzi tal-kont il-programm Ras Imbras, mit-2 sal-ġimgħa fit-3 ta' nofsinhar, fis-6 ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Nsemmilkom.